Il-kandidatura ta' Miriam Dalli fuq il-11 id-distrett xejn ma niżlet tajjeb mal-Canvassers Laburisti illi ilhom snin jaħdmu fil-Mosta u l-madwar biex jimbuttaw lill-kandidati rispettivi tagħhom. Wara l-mossa ta' Miriam Dalli, issa bdiet ġirja sfrenata mill-bqija tad-deputati u l-kandidati Laburisti biex jagħtu risposta għal din il-manuvra ta' tmexxija Laburista. Każ partikolari huwa dak tas-Segretarju Parlamentari Alex Muscat li biex ikompli jissaħħaħ il-pożizzjoni tiegħu fid-distrett qed iqassam ammont kbir ta' fondi, b'mod partikolari fil-lokalità tal-Mosta. Fost dawn kien hemm il-fondi sabiex tinbidel is-sistema tad-dawl għal Bażilika kif ukoll il-proġett tal-ġnien li kien ta' ċikku fenek. Sorsi tagħna fil-lokalità spjegawna li dawn il-proġetti u l-mod kif qed jitħabbru qed jurtaw mhux ftit lis-sindku tal-lokalità Romilda Baldacchino Zarb. Tant li l-Canvassers tagħha qed jispjegaw kif qed tkun imwarba minn ċertu deċiżjonijiet li hi mhux qed tkun konxja tagħhom. Dan kollu kompla jmur allar minn meta sar magħruf li Miriam Dalli se tkun qed tikkontesta l-elezzjoni ġenerali anki fuq dan id-distrett. F'nofs din il-ġimgħa NetNews vela kif kandidat ieħor li ħad din il-kandidatura ta' Miriam Dalli bi kbir u Anthony Agius De Celis. Is-sorsi tagħna spjegawna li din l-aħbar komplit turta lil Agius De Celis wara li Robert Abela kien warbu mill-kabinett. B'Agius De Celis kien qed jittama li fl-elezzjoni li ġejja juri li tmexxija Laburista li minkejja li kien twarrab kien qatt għandu il-fiduċja tal-votanti. Is-sorsi tagħna spjegawna li anke f'dawn il-jiem ta' festa fil-Mosta, it-tensjoni bejn il-kandidati Laburisti qed tinħassew b'ħafna botti fini bejniethom min se jidher l-aħjar.